Is-sajjieda li ġarbu ħsarat fil-bastimenti u d-dajes tagħhom fil-maltembata ta' frar tas-sena l-oħra ser ikunu qed jirċievu l-ħlas għad-danni sofferti kollha, dan permezz ta' skema b'madwar €1,000,000 mill-fondi lokali. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sajd Bjorn Kallus spjega li kull sajjied li għandu bastimenti rreġistrati MFA jew MFB ser ikun qed jirċievi applikazzjoni d-dar għal kull dgħajsa. Jista' jċempel id-Dipartiment f'każ ta' bżonn ta' għajnuna u informazzjoni biex timtela din l-applikazzjoni anke forsi ħabba xi formularju u dokumenti li jridu jiġu memużin mal-applikazzjoni u mbagħad għandha tiġi sottomessa wkoll fl-uffiċini tagħna ġewwa Malta li għandna mxerdin f'diversi postijiet u kif ukoll ġewwa l-imġar Għawdex. L-applikazzjonijiet ser ikunu jistgħu jiġu sottometti mad-Dipartiment minn nhar it-22 ta' Lulju sal-ġimgħa 7 ta' Awwissu. Il-Ministru għall-Agrikoltura, Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo stqar li s-sajjieda ser ikunu qed jingħataw l-ekwivalenti għall-ispiża kollha tad-danni li ġarbu. Din se tkun 100% l-għajnuna fis-sens li hekk is-sajjied sofra tant euros aħna sejrin nirrifondu lis-sajjied l-ammont kollu ta' ħsara li jkun ġarrab. Il-Ministru Refalo tem jgħid li din l-għajnuna turi l-impenn tal-Gvern li jkompli jkun ta' sostena l-ħaddiema li jaqilgħu lejxin tagħhom mill-baħar